Il-programm LEAD reġa' ġibet l-interess ta' diversi tfajliet u nisa minn oqsma differenti tal-ħajja. Fi-stqarrija l-Partit Laburista ħabbar li 32 persuna applikaw biex minn Ottubru li ġej ikunu parti minn dan il-programm maħsub biex iżid il-partiċipazzjoni tan-nisa fil-politika. Il-membru tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli li hija wkoll il-koordinatriċi ta' dan il-programm ikkummentat kif ir-riżultat pożittiv ta' dan il-programm huwa frott l-impenn u rrieda li teżisti biex fil-pajjiż issir il-bidla li twassal biex ikun hemm ugwaljanza wkoll fil-postijiet fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet. Dr. Dalli qalet li l-Partit Laburista u l-moviment li nbena madwaru se jerġgħu jkunu protagonisti f'dik li għandha tkun bidla storika oħra. Qalet li tinsab sodisfatta li fost dawk li applikaw hemm nisa esperati minn oħrajn li diġà għamlu l-programm u daħlu fid-dinja politika. Il-koordinatriċi ta' dan il-programm żiedet tgħid li hemm ukoll persuni li forsi diġà missew mal-politika iżda jemmnu li jistgħu jagħtu sem ikbar minn dak li taw sal-lum. Fuq kollox Dr. Dalli qalet li LEAD qiegħed jerġa' jiġbed nies ġodda lejn l-istrutturi tal-Partit Laburista. Dan il-programm se jibqa' għodda biex iktar persuni jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom u jsiru parti mir-riforma li għandha twassal biex nilħqu l-bilanċ bejn il-ġeneri fil-Parlament Malti, sostniet Miriam Dalli. Dan se jkun ir-raba' grupp tal-programm LEAD li issa qiegħed jinfetaħ għat-tielet sena konsekuttiva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.